Li tgħix ħajtek issofri mill-Parkinson's tfisser tip ta' ħajja fi kull ġurnata hija sfida. F'ċerti ġranet tkun tista' timxi maġġel, fi ġranet oħra bilkemm tkun tista' tkarkar saqajk u f'każijiet oħra tkun tista' tagħmel biss passi żgħar. Il-Parkinson's hija kundizzjoni newroloġika progressiva, jiġifieri taffettwa nervituri u hija karatterizzata l-aktar minn problemi li jikkonċernaw il-movimenti tal-ġisem, magħrufa bħala sintomi motorji, forsi l-iktar identifikabbli hija r-roda. Jista' jkun hemm ukoll diffikultajiet oħra li mhumiex relatati mal-moviment bħal uġigħ, problemi fl-irqad u depressjoni. Net News tkellem ma' David Borda li sfortunatament beda jsofri mill-Parkinson's meta kien qatt kellu biss 40 sena u saħansitra kellu bżonn intervent f'rasu. Stqarmana kif sab sapport minn sħabu tax-xogħol u kif ukoll mill-familja fejn għalkemm għall-bidu kienet diffiċli biex jifhmuh issa huma qed jagħtu l-appoġġ u s-sosten kollu. U għalinna wkoll fuq l-sfidi li qed jaffronta. Sfidi huma ħafna. Fosthom ma tkunx tista' tikol sew, titkellem slurry speech, ma tistax titkellem sew, timxi xi kultant il-mixja tiegħek tkun iebsa, tirtot, mhux seba' tipi ta' Parkinson's, ġifieri, mhux bil-fors għax nirtot ħadd ieħor li għandu Parkinson's ħajrtot ukoll. David għalinna li anke f'affarijiet sempliċi f'waqtiet ma jkollokx kontroll fuqhom. Anke biex tilbes sempliċement miis ukoll isib diffikult. Intant staqsejna lil David biex jgħidilna aktar minn dak li għaddej minnu u kif ukoll il-messaġġ tiegħu fuq Facebook. Il-messaġġ tiegħek fuq Facebook fejn fih urejt is-sentiment tiegħek dwar il-kundizzjoni però wkoll kien forma ta' motivazzjoni mhux biss għalik iżda anke għan-nies oħrajn. Jiena sajt jien kelli tliet options jew li niddispra, jew nintelaq, jew nkella li naċċetta kif inhi u ngħix biha. Jiena żilt li naċċetta kif inhi u ngħix biha. Fil-fatt jiena kemm il-darba jiena fighter minni bħala karattru u provajt niġġielidha kemm il-darba. Niġġielidha billi ngħix il-ħajja ta' kuljum, ma nħallix tirkibni u mmur għax-xogħol normali u nsuq normali nipprova ngħix kemm jista' jkun il-ħajja nista'.